Sal-aħħar ta' Ġunju li għadda l-ammont ta' vetturi liċenzjati fit-toroq kien 379,338. Dan ifisser żieda ta' kważi 4% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena 2017. 78% ta' dawn il-vetturi kienu karozzi tal-passiġġieri, 13.6% kienu vetturi kummerċjali, 7% kienu muturi, quadricycles u ATVs, filwaqt li l-karozzi tal-linja u minibuses ammontaw għal inqas minn 1%. ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul dan il-kwart l-ammont ta' vetturi liċenzjati żdied b'medja ta' 47 vettura kuljum. 7,069 liċenzja ġdida ħarġu bejn April u Ġunju. Vetturi ġodda liċenzjati ammontaw għal 3,197 jew 45% tat-total. Dan filwaqt li vetturi użati li ġew liċenzjati ammontaw għal 3,872 jew 55%. Bekk fejn jidħlu liċenzji ġodda kien hemm medja ta' 78 vettura liċenzjata kuljum. Iċ-ċifri li nkisbu minn Transport Malta juru wkoll li fit-tieni kwart tal-2018 7,084 vettura tneħħew mit-toroq minħabba xi restrizzjoni. 37% tpoġġew għal beħ, 32% kienu skrappjati, filwaqt li 28% kienu garaxxjati. Intant, il-magna petrol baqgħet l-iktar preferuta, hekk kif 60% tal-vetturi kellhom din it-tip ta' magna, filwaqt li 39% kellhom magna diesel. Huma biss 1,636 vettura li huma hybrid jew jaħdmu bl-elettriku, numru li jfisser inqas minn 0.5%.